kien hemm min qalilna li maħniex ser naslu. Kontra l-biża' għażilna t-tagħna. Flok il-firda għażilna l-għaql. Erġa' kun magħna nhar il-ħadd li ġej. Together in Concert fl-MFCC ta' Għan. Diskors minn Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Tabela. Malta, flimkien. Merħba lil-Maltin u lil-Lawċin kollha. Grazzi lil qajtu l-istedina tal-Partit Laburista għal dan il-Masreli fuq il-Fosos tal-Furjana. U kif diġà rajtu fil-filmat, nhar il-ħadd li ġej l-appuntament ikun għall-MFCC ta' Għali. Nhar il-ħadd li ġej ta' Għali. Inselmu lill-eluf kbar ta' Maltin u Għawċin illi qegħdin isegwuna mid-djar tagħhom. U għalhekk l-applaws tagħna jmur għal daw kollha li bħalissa qegħdin isegwu xandira diretta fuq l-istazzjon 1. Grazzi li qegħdin magħna. U nistidinkom biex tibqgħu hemm ħalli segwu il-mistiedna li għandna u segwu wkoll id-diskors importanti li mistenni iwassal il-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Għawċin kollha Dr. Robert Tabela. Insejjaħ biex jinaqdu magħna fuq il-park l-ewwel lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Dr. Daniel Mikallef. Tal-Partit Laburista Dr. Daniel Mikallef. Jingħaqad magħna wkoll id-deputat mexxej kif ukoll il-Viċi Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Dr. Chris Fern. Grazzi l-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Dr. Chris Fern. Insejħu l-ewwel kellim illum mingħajr ma trid meta tintroduċi lil dan il-kellim tiftakar fil-kontribut kbir illi missieru ta' għall-Partit Laburista. Unselmulu b'dan l-applaws. Mill-ewwel tindunaw għal min qed nirreferi. Jindirizzakom Dr. Jan Kirkop. Grazie ħafna. Kemm hawn entużjażmu. Proset. Grazzi tal-istedina u tal-li l-qajtuni hawnhekk ġewwa l-Fosos, Pjazza Lirat, fost l-ikbar avvenimenti f'pajjiżna. U llum qegħdin ftit jiem il-bogħod minn avveniment importanti ieħor, l-elezzjoni ġenerali. Elezzjoni li trid tiddetermina t-triq illi jieħu pajjiżna. Jekk neħdu xi triq tal-politika tal-passat jew il-politika tal-futur. Tilludux lilkom infuskom. Taħsbux li għandna qudiemna deċiżjoni faċli. Din it-triq ħadd iddetermina x'rotta jieħu l-bastiment tagħna li jismu Malta.
wasal il-ħin li nażlu l-imtim ser baħħarna minn ġol Maltemp li għatrit jinqala. X'għażla aħjar mit-tim li ħariġna mill-ar tempesta li qatra pajjiżna mill-gwerra law. Dan huwa moviment tarka tal-ħaddiem, tarka tal-pensjonant, tarka tal-istudent, tarka tal-negozju, tarka tad-drittijiet ċivili, tarka tal-batut, kif ukoll moviment li jkompli jiġġedded. Bibtijaj, u hawn huwa l-qofol ta' kollox ġimagħtejn oħra. Li nkomplu nsaħħu dan il-moviment. Moviment li nxebħu ma' tim, ma' baħħara li gwidajna dan il-bastiment jismu Malta. Grazzi. Igwidajnieh fil-Bnazzi u gwidajnieh fil-Maltemp. U dejjem konna fost l-aqwa bastimenti tad-dinja. Lil min ser tafda dan il-bastiment, dan il-pajjiż, tim li ġie minn tal-ewwel fid-dinja, jew tim li anke l-lifeboat tiegħu qiegħda tereq. Jien kif semma Alfred ġej minn familja fejn l-attiviżmu politiku kien parti intrinsika mill-ħajja tiegħi u tal-familja. Nista' ngħid li l-politika rajtilha l-faċċati kollha. Is-sodisfazzjon illi ġġib meta tirbaħ jew meta l-ħidma issarraf li tkun elett fil-Parlament hija xi ħaġa tassew sabiħa. Kif ukoll minn naħa l-oħra hemm id-diżappunt ta' meta wieħed jitlef elezzjoni jew jista' jkun hemm anke xi kummenti żejda. Rajtu ħassej dan is-sagrifiċċju kbir li konna tagħmel familja sabiex tissapporti l-politiku. Il-politika hija vokazzjoni. Il-politika tidħol fiha biex tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. U hawn inħeġġeġ il-politikant. Il-politikant biex iżomm dan lan quddiem għajnejh. Ejja nżommu widnejna mal-art. Ejja nisimgħu għax hekk biss nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Dil-ġimgħa ġie approvat manifest u kien ta' onur għalija li għana tajt l-opportunità li nikkontribwixxi fit-tfassil futur qarib tal-pajjiż tagħna. Manifest li fih 1000 proposta. 1000. Dan huwa t-tim li jwettaq iżda fuq kollox it-tim li għandu viżjoni għal għada. Ħbieb, dak it-tim huwa l-Partit Laburista. Moviment immexxi minn Robert Abela. Mexxej li qed joffri li jmexxina għal 5 snin li ġejjin. Mexxej tried and tested u tested ngħid wara pandemija bħal dik. Mexxej li kien lest li jieħu deċiżjonijiet ta' kuraġġ u ħariġna nfuħu minn sentej ta' kollass totali. Jien li ġej mill-professjoni medika għandi l-privileġġ li nintaqa' man-nies u fuq kollox diversi sitwazzjonijiet u realtajiet li jintaqgħu magħhom. Tisma', tara u tħoss dak li jkunu għaddejjin minnu. In-niket li jiġi fil-mart, kif ukoll il-feħ li jaf iġibu ċertu avvenimenti bħal twelid ta' tarbija. U jien nista' ngħid li fl-aħħar snin stajt nara fejn kien qed imur il-ġid li bdiet toħloq l-ekonomija vibranti u b'saħħitha tagħna. Jien meta bdejt naħdem ta' tabib 13-il sen ilu niftakar illi kien ikolli nkun ħafna iktar konxju minn dak li kont nista' neffaq il-pazjent bħala mediċini għax iċ-ċekk
sew tal-paga kif ukoll tal-pensjoni kien iservihom bleżat. Illum jgħiduli il-flus mhux għalhekk qegħdin. U dak kien il-frott tas-suċċess ta' din l-ekonomija b'saħħitha. Suċċess li marant il-pensjonanti li gawdew minn żieda wara l-oħra għalhekk jixirqilhom. Mar f'numru bla preċedent ta' mediċini u servizzi mediċi. Mar f'investiment infrastrutturali fil-qasam tas-saħħa bħal dak fiċ-ċentru li qed jinbena ġdid fraħa ġdid imsemmi għal MIB Kitchen Sumowran. Mar f'inqas taxxa għall-familji, speċjalment dawk li huma fil-bżonn. Mar f'serviss b'xejn tal-IVF ħalli kull koppja ikollha iktar ċans tħaddan magħha t-tarbija tagħha. Mar f'żidiet fl-istipendju, mar f'numru bla preċedent ta' miżuri soċjali li qalgħu n-nies mill-faqar. Mar f'instruttura tal-ogħla livell, kif ukoll l-aktar ħaġa importanti reċentement il-wage supplements biex ma jifqux l-impjiegi li jkun u jista' jgħajjex familja u nista' nibqa' sejjer bihom daw. Qed insemmi dan kollu mhux għax irid inħares lura, iżda dak li twettaq minn dan il-moviment fl-aħħar snin ifisser illi dan il-programm elettorali jiġi b'5 snin garanzija. F'dan il-manifest huwa l-unika pjan kredibbli li permezz tiegħu Malta tista' timxi l qudiem. Insebħu l-Malta b'aktar spazju ħodor, iktar inċentivi favur l-ambjent u iktar responsabbilta fuq min qed jibni. Malta tal-opportunitajiet fejn ma jgħodx minn inti jew minn fejn inti tot il-bżulija u d-determinazzjoni. Malta li toffri kwalità ta' ħajja aħjar biex tgawdi l-eżistijek, pereżempju grazzi għax-xogħol flessibbli illi tqatta' aktar ħin prezzjuż mal-eżistijek. Malta li tkompli titbiddel grazzi għal-riformi fil-manifest. Dan huwa dak li qed iħalli Malta fuq net. Dan l-aħħar il-WHO ikklassifikat il-Malta bħala il-5 l-aqwa servizz tas-saħħa fid-dinja. Kif ukoll ippremjat lid-Deputat Prim Ministru għat-tmexxija tiegħu tal-pandemija u minn hawn nixtieq ngħidlu grazzi. Għalhekk f'dan il-punt importanti fl-istorja li ninsabu fiha huwa kruċjali li jkollna ħidma kontinwa. L-għażla fis-26 ta' Marzu li ġej tkun favur il-familji. Għażla favur Malta! Malta ħabrika! Malta b'futur! Malta maquda! Immexxija minn Roberta Bela u l-Partit Laburista! Malta flimkien! Malta flimkien.
Malta flimkien mhuwiex biss slogan li għażel il-Partit Laburista, mhijiex biss tema, imma hija realtà li aħna ngħixu. Laqda fil-pajjiż hija importanti. U għall-laqda fil-pajjiż il-Prim Ministru Robert Abela. Malta flimkien. Insegu. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Malta flimkien. Kemm sabiħa il-kelma flimkien. U għal Malta flimkien. U għal Malta maquda. U għal Malta ta' suċċess il-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha, Dr. Robert Abela. Flimkien ma' Dr. Lidia Abela. Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela. Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela, kien ma' Dr. Lidia Abela. Grazzi mill-qalb.
Tlet ġimgħat ilu minn hawn bdejna triq li se twassalna għas-26 ta' Marzu. Flimkien tlaqna fuq vjaġġ li sa issa diġà ħadna madwar il-maġġoranza tal-ibliet Awċin u Maltin. B'sens tumilta iżda daqstant ieħor b'konvinzjoni qed nippreżentaw dak illi nixtiequ għal dan il-pajjiż. Din li qegħdin fiha bħalissa hija biss l-ewwel parti tal-vjaġġ. Għaliex dik illi qegħdin fiha mhijiex biss jew sempliċiment tellieq elettorali. Din mhijiex għażla dwar liema partitarji se jiċċelebraw l-għada tal-elezzjoni. Iżda hija għażla dwar x'tip ta' soċjetà rridu biex mis-26 ta' Marzu l-qudiem il-poplu kollu jiċċelebra u jiggwadanja mis-suċċessi li jikseb bħala pajjiż. Fuq kollox dan huwa vjaġġ li matulu rridu nibqgħu nitkellmu dwar għaliex l-għażla li għandna qudiemna hija waħda importanti. Għaliex hija għażla li tagħmel id-differenza. Ħadd ieħor minflok jipprova jikkonvinċi għaliex il-pjan tiegħu huwa aħjar minn tagħna. Qed jagħti jew jipprova jagħti xi ftehim li l-għażla li għandna qudiemna mhijiex waħda importanti qed jgħidu. Iżda l-għażla u d-deċiżjoni f'kull elezzjoni ġenerali hija waħda importanti. U din id-darba hi importanti iktar minn qatt qabel. Ħbib tiegħi pajjiż illi qiegħed ħiereġ minn pandemija f'dinja li qed terġa' tiffaċċja inċertezza u instabbilità. Hemm jikber il-bżonn li tmexxija tkun stabbli u li taf x'qiegħda tagħmel. Biss 21 jum ilu minn hawn kont qedtilkom li l-għażla hija jekk issa mmorru lura jew immorrux il quddiem bejn il-passat u l-futur. Kien hemm minħaseb illi dan huwa xi sempliċi diskors elettorali. Iżda ma' kuljum ta' kampanja elettorali bdejna naraw dejjem aktar kemm tassew hija din l-għażla li għandna qudiemna. Jien kont konvint mill-ewwel li dik kienet l-għażla għax kont ili narhom fil-Parlament bajnejja iffixklu kważi kull riforma li konna din nagħmlu. Fejn ma fixklux, appoġġjaw b'nofs qalb, mingħajr ebda sens ta' konvinzjoni. Kull darba mbagħad li ġejna f'mument fejn kellu jirrenja l-interess nazzjonali fuq il-partiġjaniżmu, ma sibnihom qatt magħna favur pajjiżna. Anzi, kull meta setgħu fixklu kemm felħu. U ta' dan biss waħdu ma ħaqhomx il-fiduċja. Iżda l-għażla dwar jekk inżommux dak li għandna llum jew nitilfuhx hija wkoll riflessa fil-manifesti elettorali rispettivi taż-żewġ partiti illi ressaqna l quddiem. Il-futur issibuh fil-verżjoni waħda u b'saħħitha li ressaqna aħna l quddiem. Belf proposta, costed, ċari u responsabbli. U l-passat mbagħad, il-passat issibuh
l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' l-ħames verżjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista tal-manifest elettorali tiegħu. Verżjonijiet differenti li wrewna kemm għandna oppożizzjoni inkompetenti u diżorganizzata. Inkompetenza ta' min għadu mhux lest biex imexxi pajjiżna. Timmaġinawhom timmaġinawhom imexxu f'nofs pandemija, timmaġinawhom imexxu issa fi żmien ta' tensjonijiet li għandna madwarna bi gwerra fl-Ewropa stess. U araw kemm għamlu verżjonijiet, 5 fi żgur. Kemm għamlu verżjonijiet ta' datta parsi manifest elettorali. Żammew iżda prinċipju wieħed li baqa' konsistenti f'kull verżjoni. It-twemmin li jekk hemm peace xi jintrefa' jerfgħu iż-żgħir. Terfgħu il-middle class, jixħtuh fuqkom. Iva, tassew ħareġ x'jemmnu. U f'ebda verżjoni ma bidluh dal-ħsieb. Il-ħsieb tagħhom ta' qabel l-2013 li reġgħu tawħ il-ħajja f'manifest arroganti. Manifest tal-ftit u mhux tal-ħafna. U ta' dan hemm bosta eżempji konkreti, affarijiet li kkonfermawhom, oħrajn li ppruvaw ibenġluhom meta nqabdu. Iżda li urew li ma talmu xejn. U urew li ma ħaqhomx imexxu lil dan il-pajjiż. Għalhekk illi l-għażla tas-26 ta' Marzu hija tant importanti għax ma nistgħux nieħdu riskji bil-futur ta' wliedna. Għalhekk li ma ntkomx tibqgħu id-dar għax ma tistgħux tapprovaw dawn l-idejat tal-mistħija. Lil min qiegħed b'kirja protetta ta' qabel l-1995 qed jeddulu l-għajnuna ta' eluf ta' euro li tajna aħna. Lesti għandhom pjan u saħansitra kitbuh ukoll biex din l-għajnuna jaqtawha mill-ewwel sena u jnaħħuha għal kollox wara t-tielet sena, sat-tielet sena anzi. Hekk tqajjem u ġib lura l-passat. L-istess bħal meta kienu fil-gvern qabel l-2013 fejn tinsewx li kienu huma li daħlu din-liġi tal-kera, eluf ta' persuni li kieku mhux għax dħalna aħna lihom kienu se jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Issa dil-proposta l-għamlu kieku mhux għax taqra bl-iswed fuq l-abjad laqqas temmina. Wedu li lil dawn il-familji jerġgħu jagħmluhom l-istess fuq medda ta' 3 snin. Iridu jġibu ta' fuq hemm 10,000 familja mingħajr saqaf fuq rashom. Aħna mhux biss nżommu dik l-għajnuna imma fil-qasam tal-akkomodazzjoni għandna inizjattivi ġodda u b'saħħithom bil-mira li ħafna aktar nies isiru sidien ta' darhom u kulħadd jgħix b'akkomodazzjoni xierqa. Anka iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa li ilkom tirċievu kull sena mhux se jibqgħu jagħtuhom qalu. U s-sena diġà Bernard Grech meta qal li dan iċ-ċekk huwa politika tal-gimmicks qalilna li dawk li m'għandhomx dħul biżżejjed biex jinqabdu bit-taxxa ma jistgħux jieħdu tax credits, dak li qalilna. Hekk eżatt bħalma kien jiġri fil-passat. L-aktar li jbati magħhom huma dawk bil-paga minima. Lorenz Gonzi ftakru kien jintaxxaħ lil dak bil-paga minima. Bernard Grech qed jgħid
li jwaqfilhom iċ-ċekk ta' 140 euro. Iċ-ċekkijiet li minn għada se tibdew tirċievu. Imma, iċ-ċekkijiet li minn għada se tibdew tirċievu jistaw anzi se jkunu tal-aħħar jekk tafdaw lil Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista. Tissugrawx! Aħna mhux tal-li se nżommuh da ċekk, tal-li se nsaħħuh u miegħu nwessaw it-tax bands. Tajna lin-nies roħs fit-taxxa fil-5 snin li għaddew u jekk tisilfuna l-fiduċja tagħkom nagħtu aktar roħs fil-5 snin li ġejjin. Biex il-pensjonijiet jagħmluhom sostenibbli qed jgħidulna fil-manifest tagħhom li jridu joħolqu fond ġdid qalu. Li għalih irid iħallas il-privat. Tafu xi jfisser dan? Piż ġdid fuq in-negozju f'mument li ħerġin minn pandemija. Dak ifisser. U minnaħa fil-manifest qed jgħidu li se jagħtu tuħ fit-taxxa. Tafu kif immet jgħidu b'terms and conditions li ma jispiċċaw qatt. U minnaħa l-oħra qed jgħidu li jridu jdaħħlu l-mannara ta' bolla ġdida. Aħna ċari man-negozji, magħna roħs fit-taxxa biss se jkollkom. Konvinti li jekk insaħħu s-suq tax-xogħol inżommu l-pensjonijiet tagħna sostenibbli. U għalhekk qed ngħidu b'mod ċar li se nżidu l-pensjonijiet u b'kemm ukoll. Araw ftit imma, araw ftit, fejn jidħol il-manifest tal-Partit Nazzjonalista. Tista' mhux tafas is-serċ kif qalulna biex nagħmlu? F'ebda verżjoni mill-5 li għandhom sissa ma jidher b'kemm jew kemm se jżidu l-pensjonijiet. Issa dan manifest tal-Partit Nazzjonalista nsejjaħlu jien tal-imma u tal-jekk. Kollu terms and conditions li meta taqrom u taqrom sew tafu x'tinduna li fir-realtà piżijiet ġodda magħhom se tlaqqat. Il-manifestana kundizzjoni waħda biss għandu li biex tgawdu mill-1000 proposta li fih tridu tivvutaw għalihom fis-26 ta' Marzu. Jekk kien hawn min ħaseb illi id-differenza bejn il-partiti m'għadix teżisti, dak id-dubju telaq darba l dejjem u għalhekk jgħod ħafna x'għażla se nkunu qegħdin nagħmlu. Fl-aħħar jiem staqsew lili, staqsew lil sħabi, qalulna imma bil-gwerra fl-Ukranja. Kif tistgħu tibqgħu tgħinu lin-nies? Kif tistgħu tibqgħu issostnu l-familji? Nistgħu għax dik il-ħaġa sewwa illi għandna nagħmlu. Nistgħu iva. Mhux għax hija l-aktar triq faċli, imma għax hi triq il-ġusta. U kull darba li faċċjajn għażla
dejjem konna fuq in-naħa tan-nies. Lil min irid ibeżza ħaġa waħda ngħidlu, aħna għandna fiduċja f'dan il-pajjiż. Kemm ilha li bdiet il-kampanja kellna 3 aħbarijiet ekonomiċi importanti. L-ewwel, sirna nafu li s-sena li għaddiet l-ekonomija tagħna qabżet l-ekonomija ta' qabel il-pandemija b'9 biljun. Imbagħad kellna l-aħbar illi l-FATF qalet li pajjiżna wettaq b'suċċess il-pjantazzjoni li ġie maqbul magħhom. U issa, dil-ġimgħa stess kellna l-Aġenzija tal-Kreditu S&P Global Ratings li kkonfermat ir-rating ta' pajjiżna fl-aqwa livell fl-aħħar 10 snin. Dawn huma l-aħbarijiet sbieħ għal Malta illi tisma' fid-dinja reali. Fuq dan il-pedament se nkunu qed nibnu riformi ekonomiċi, soċjali u ambjentali tagħna snin li ġej. Aħna se nkomplu nagħmlu l-ġid. U kif spjegajt fil-konferenza ġenerali ta' nhar il-ġimgħa, aħna mhux se nieqfu nirriformaw. Il-manifest elettorali Malta flimkien għandu qudiemu il-poplu u huwa manifest riformista, ir-riforma ta' drittijiet ċivili li se tkompli. Iżda iktar minn hekk fuq qudiemnet ir-riforma edukattiva, il-ħelsien tal-individwu u l-edukazzjoni narawhom li huma marbuta ma' xulxin. Bl-erf u l-ħiliet tikber u jinfetħu l-opportunitajiet. Min jaf kemm minnkom li hawn hawnhekk li mxejtu aktar il-qudiem minn ġenerazzjonijiet ta' qabel. U min jaf kemm hawn minnkom hawn li intom kburin taraw il-lulietkom illi forsi mxew iktar il-qudiem minn dak li mxejtu intom. M'għandix dubju illi l-edukazzjoni u l-investiment fil-ħiliet kull darba kienu ċavetta. Nistqar magħkom, jien hekk ukoll nixtieq qalbinti li timxi il-qudiem iktar minni. B'edukazzjoni mbagħad nifhmu il-garanzija tfal. Fejn kulħadd ikollu l-istess opportunità illi jimxi l-qudiem sa mis-snin bikrin. Iżda aktar minn hekk ukoll. Rridu sistema edukattiva li tqanqal il-ħsieb kritiku. Li tarana nimirħu f'dak l-oqsma illi jiddeterminaw il-ġejjieni. Mhux biss ġewwa pajjiżna, iżda saħansitra u anke b'mod internazzjonali. Nitkellem imbagħad b'wiċċi minn quddiem kif wara pandemija għandna lanqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. Informat li l-ġimgħa li għaddiet komplet tonqos għal rata rekord. Imma l-akbar sodisfazzjon li nsib u meta nara li x-xogħol iebes li qegħdin nagħmlu li għamilna hija iħalli l-frott. Il-frott ta' opportunitajiet mill-aqwa l-pajjiżna. Fl-aħħar ġimgħat mort niftaħ investiment wara ieħor f'diversi setturi b'saħħithom, insemmi l-avjazzjoni, l-inġinerija, it-teknoloġija, il-farmaceutika. Fejn mhux biss noħolqu x-xogħol u l-impjiegi, imma noħolqu l-karrieri. Karrieri li mhux biss jagħtu l-flus lill-familji u jipprovdu l-flus, dak huma importanti wkoll. Iżda li fuq kollox karrieri li jagħtu sodisfazzjon, li waslu biex bniedem ikun aktar ambizzjuż għalih
u aktar ambizzjuż għall-familja tiegħu, li jaspira li jilħaq aktar, li jistudja u jistinka biex dejjem jista' jitla' tarġoħra l fuq. Aħna nibqgħu il-forza tal-mobilità soċjali. U jekk bit-tajjeb li għamilna ħloqna middle class ġdida b'dak li se nkunu qed nagħmlu fil-5 snin li ġejjin, dik il-middle class irridu nkomplu insaħħuha. Għalhekk pagi aħjar għal kulħadd, għalhekk roħs fit-taxxa għal kulħadd, għalhekk l-akbar investiment fin-negozji tagħna. Aħna ma rridux nikkuntentaw bit-tajjeb, imma dejjem irridu l-aqwa standards, irridu l-ogħla livelli. U għalkemm iva bdejna naslu għad hemm ħafna xi nwettqu. Se niksbu iktar riżultati bħalma se niksbu fil-qasam ambjentali. Għaliex nemnu konvinti li kulħadd jixraqlu kwalità ta' ħajja aħjar. Kwalità ta' ħajja aħjar li rridu nġibuha anke bl-ambjent. Hemm bidliet kbar x'nagħmlu. Iva, irridu u se nkunu aktar kuraġġużi u wkoll aktar dixxiplinati biex inġibu dil-bidla. Filwaqt li ma nieħdu drittijiet ta' ħadd, iżda nibqgħu niddirezzjonaw il-pajjiż lejn għażliet li jkunu sensibbli u li jkunu wkoll sostenibbli. Fuq kollox se mmexxu l-qudiem rivoluzzjoni li tarana niġġieldu l-bidla fil-klima. Malta se tkun climate neutral u Għawdex se jilħaq dan il-għan qabel Malta. Għandna mbagħad proġett tant tal-qalbi dak ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin biex noħolqu spazji miftuħa ġodda. Ftit passi il-bot minn hawnhekk propju warajna se nagħmlu wieħed mill-aktar proġetti għal-qalbi. It-trasformazzjoni ta' triq Sant'Anna. Ħaddieħor din it-triq qal li se jiddedika għal bendi basis li jrid jerġa' jġib u jtihom isem ġdid. Aħna se nagħmluha ġnien u spazju miftuħ għalikom. Hekk nifhmu meta ngħidu il-livell li jmiss. Jonqos 13 il-ġurnata, stennew illi min jinsab f'paniku se jżidu l-attakki li jkomplu jduru għal-politika l-antika tagħhom. Hekk jagħmel kull min ma jkollux proposti illi jikkonvinċu. Hekk jagħmel ukoll mill-anqas biss jaf x'kitbulu. Aħna se nibqgħu nitkellmu dwar x'Malta rridu għal 5 snin li ġejjin. X'Malta rridu għal uliedna. Malta ġusta u biex tkun ġusta Malta tkun ugwali. Aħna nemnu li nkunu rnexxejna biss meta kulħadd jirnexxi u biex naslu hemm irridu nimxu triq mingħajr preġudizzji. Huwa proprju għaliex qatt ma konna ddominati mill-preġudizzji li dan il-pajjiż dejjem sabna miftuħin għall-bidla. Għax aħna qatt medna u dak għaż-żien u ma jridx jaħdem. Minflok għamilna riformi li wrew li meta x-xogħol iħallas kulħadd jippreferi jgħix b'dinjità u joħroġ jaqla l-għajxien għall-familja tiegħu. Għax aħna lanqas qatt medna li hawn
xi forma waħda biss ta' familja. Għalhekk għamilna riformi biex kulħadd iħobb lil min irid. Il-punt ewlieni jibqa' f'dan kollu li qed il-prinċipju li aħna nfittxu it-tajjeb f'kulħadd. Għalhekk kull bidla nilresqu l-qudiem għandha ruħ, kull bidla għandha qalb. Nistgħu ngħidu, bibtijaj nistgħu ngħidu ħafna affarijiet, imma jekk ma jkollniex demna baqbaqa sewwa, ma jkollniex ir-rieda li nwettquh. Melejja ma ninsewx li dan il-partit jeżisti għal-bidla, il-bidla li ġibna fl-imkien biex intejbu pajjiżna. Għalhekk għandi bżonkom f'dawn il-jiem li ġejjin. Ikkonvinċu lil sħabkom, kelmuhom biex nibqgħu maqudin, anzi li ninaqdu aktar biex inġeddu lil pajjiżna. Ejjew naħdmu għal Malta fl-imkien, irridu nkunu tim Malta bħarsitna lejn il-futur. Għatuni l-ewwel mandat biex minn 1000 proposta natikom 1000 kisba. Għaliex fl-imkien se nsostnu aktar il-pensjonanti, fl-imkien se ngħinu tfal u żgħażagħ iwettqu l-ħolm tagħhom, fl-imkien se jkollna familji bi kwalità ta' ħajja aħjar, fl-imkien se noħolqu Malta u għawdex isbaħ, fl-imkien pajjiżna ikompli jkun suċċess. Malta, fl-imkien il-futur sabiħ. Grazzi lill-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha, Robert Abela. Nil-għawmana lill-Dottor Lidja Abela, Mart il-Prim Ministru. Grazzi lill-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha, Robert Abela. Nil-għawmana lid-Deputat Mexxej tal-Partit Laburista Dr. Daniel Mikallef flimkien ma' Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Dr. Chris Fern. Niltaqgħu l-MFCC ta' Għali għal-Masrel kbir indirizzat mill-Prim Ministru tal-Maltin u tal-Awċin kollha, Robert Abela. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna.
se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida.